Il-fiduċja iġġib il il-fiduċja. l-appoċ u sosten iġibu il il-rizultati. L-inċentivi iġibu il it-kabbir. Il Dikija il-politika tana. E kienet, e kada u e se tibqa. l-akħar kienu xieda ċara għafna ta' kem ikonna raġun meta kull darba innislu il kurraċ flok min jiprofa jimbotta l-qoddim il-qtiħ il-qalb kem namlu sew illi il-politika ta' dweja ġejja min min ġeja natu għal-ġemp propju għal-iċaħna realisti nemnu f nemnu fil-ħiliet u fil-kapacitajiet tal-poplu tagħna. Propju għaliex aħna realisti ma nemnux illi tipprova ċekkel il pajizek propju għaliex aħna realisti ma nemnux illi għandek tipprova naqqas il-fiduċja li dan il-poplu għandu fiħ nifsu. Jew li t mod tipprova tnaqqas il-moral tan-nies tagħna. U għalek se tibqaw s-sibuna, se tibqaw s-sibuna n-qawulkom għalbkom. Għalix, dan u għapajjis illi għandu ħafna x-jofri. U għanna ħafna x-nofru f-kull settur illi nitkelmu dwaru. Dil-ġima, reġa kelli l-opportunita l nil-taqa ma tant nis, ma tant u negozji ġejjin min setturi differenti min xulxin. Iżda kolla wahda, kolla jitkelmu dwar ħaġa wahda, il-fiduċja illi għandhom f'pajjiżna u dik hija l-politika tagħna illi niltaqgħu kemm nistgħu man-nies illi nisimgħu min għandhom u um mbagħad minn dak kollu illi nisimgħu nimplementaw dawk il-bidliet illi nemnu li jistgħu jkomplu jtejbu l-futur ta' dan il-pajjiż saraw għal kap tal-Oppożizzjoni. X'saret fisser għalih il-politika tfisser illi xi kultant jagħmel status fuq Facebook. Jew jagħmel xi kumment fuq Facebook jirġa fejn jirreagġi għal-tak li jara il-leqedin jikommentaw dwaru n-nis. Dik, s-saret fisser il-politika liħ, għal-in politika ħbibti hija li neħxu ma n-nis, li n-inżlu ma n-nis, li nisimaw il-rejaltajiet ta n-nis. U li kelli din il-ġima fl-imkien ma l-fiduċja li kullħat kellem dwaru kien hemm aspett ieħor illi tħaddet dwaru miegħi kulħadd. Illi għamilna kemm għamilna dejjem nistgħu nagħmlu iżjed. Malta illum mhux biss li rkuprat mill-effetti tal-pandemija, imma lesta biex tikseb suċċess illi sa ftit ta' l ilu laqqas biss konna naspiraw għal-jom, laqqas konna noħolmu jom Fl-aħħar ġimgħat x'rajna wkoll. Rajna illi daw ir-riżultati il sbieħ jirriflettu ruhom fil-figuri ekonomiċi, fil-statistika, fil-rizultati tan numri illi ġab pajizna. Rajna, tkabbir ekonomiku bla preċedent, illi l-espert internazjonali laqqas kienu għedin jantiċipawx. Rajna tkabbir u tkattir tal-ġit, illi l-esperti fit bassir li ta' una saftitta xurilu laqqas et kienu għed jantiċipaw li se jkun daqsek accelerat. U dil-ġima, kellna l-assoċjazzjoni Chamber tal-SMIs li jġbor fiħ il-negozji zar u medji illi raġa kellom dawn il-rizultati zbiħ xie dwar il-settur tagħhom. Tejdu li kienu sorpriza da' il-rizultati nejdilkom illi le. Għalix kienu jirriflettu dak li kontiet jat minantkom. Minant minandu negozji zar, minant minandu negozji medji. Għalix il-numri imbaħt fl-axar mill-axar jirriflettu dak il nkunu għedin nisimaw fit-toru. U għalek, nerġan moral dak li bdejt bih l-importanza li inkunu viċin n-nies u li ninzlu ma n-nies. Li nifmu il-messaċ taħħom. Ux kelna? Kellna il maġġoranza ta' n-negoċ zar u medji li rapportaw kif is sena l-addiet jieġi l 2022 min kejja li kienet sena il l ewwel kwart, jow ftit iktar mill ewwel kwart tagħha kienet ir il-restrizzjonijiet tal-pandemija, restrizzjonijiet marbuta ma' s-saxħa, kellna u kol gwerra il-li faqqat fi frar tal-2022, imma rizultati li ġabu kienu d-daqs jek muxaqwa mis sena ta' qabel bdiet il-pandemija. U dar-rizultati jiġbru fihom dak li għalli sitta ħanut ftit tal-ġimagħtilu fejn qalli Issa titkelmu xizjed dwar l-irkupru. L-irkupru bada mal-moment li t-neħħew il restrizzjoni Issa l-moment li nitkelmu dwar it-kabbir. It-kabbir tal-ekonomija t-għana. mod kif il li t jibqa jikber u jiprogressa il-qoddim. U dak kienu r-rizultati. U dak kienu meta tasar il-rizultat l-ħabret il-Chamber tal-Semmiz din il-ġima, ma tiġbor t-iġbor fiħx fisser dak il kim propju dak li s-serdu n-nibqawin lejn it-kabbir. Un bat il-rizultati zbieħ li ħabbar il-Chamber tal-Semmiz li minnawnek n-selmilom tal-ħidma kontinua taħħum kienu konferma ta' hija importanti il-politika ekonomika illi tejn u tappoġġja l-nis. Ara, kem konna n fin fil-negozji medji, Da' r-rezultati jik konfermaw kem kienet deċiżjoni strategika korretta. Kem kien aqli li mux għamilna kif għalilna biex namlu l kaptol l-oppozizjoni, s sitra, s-saft il-taljemiglu, fej għalilna jow għalilom il pis erfawħu intom għaliex lajnuna li għetjat il gvern mi s-sostenibli, aħna bil-kontratni il-peace nerfaw ħahna. L-inkwiet ħallu ħalina bħala gvern għaliex għalek tajtuna l-fiduċja biex immexxu. Intom aħdmu ħalli tkomplu d-dawru r-rot ekonomika. un rizultati u rew marru aħjar il negozji imma mar aħjaru koll il-pajis. E bezzaw, kem e il-politika progressiva ta'na, ija l-unika wahda illija sostenibli. Għaliex meta ta' il fiduċja dik il fiduċja t-sarraf f-sucċes. Daku għal-messagġ ta'na, messagġ li naddi l-kulħat. Fiduċja, fiduċja, fiduċja. Iżdaħna ma' nitkelmuġ biss. Aħna b'mod konkreti nwet u dak il-mizuri li jwaslu għat kattir ta' fiduċja. L-istħarriċ bat li ta' amel ta' kull xar il-Kommissjoni Ewropeja fost il negozji fost il-nis, fost il-familji, jitkellem b'mod mod mill-iktar ċar ta' Studju xientifiku rapportaċ li ma jistan imeriħħat. Mindu tħabbar il-budget X-rizultati kena ta' l istudju li t-kommissjona l-istess Kommissjoni Ewropeja. Xar wara ċar, minn wara l-budget, dejjem kena fiduċja aqwa mill medja Ewropeja, saħan sitra doppju ta' dak li jirreġistraw stati membri oħra tal-Unjoni Ewropeja. U dan, dak li jajdu ċifri, l xlilna ta' kol jumma ta' nitħattu ma' n-negozji ta' għana. għandhom fiduċja? Għandhom fiduċja li l-2000 U 23 għal-jom, set kun sena b'saħħa ħafna set kun sena li se morru waqwa mis-sena li għaddiet. U meta tasar l studio ta' dak li għamlet il-kamra tal tal-es-semmis, chamber tal-SMS, joħorġu żewġ fatturi li jitħattu dwarum il-maġġoranza assoluta tan-negozji għana, l istabilita u l fil good factor żewġ kriterji. Huma allíس, uwa uwa mudwaru, li huma ewlenin biex dal pajis u huwa u settur li għetnit kalmu dwaru, jista jibqa miex il-qoddim, u għalek li huma ta' zewċ elementi l-istabilita. U l-fil-good factor li għatt iħor kostantement anijiet politiċi tijaw, għallanijiet partijġani tijaw, jiprufaw kontinuament ikisru. Aħna sen zommu għom sodis da dazzewċ prinċipi, u ma sen lil-ħatt jiprova jkissirom. dil ġima u koll kellna l-operaturi ta' turizmu il-li u koll studiu u dal studju wassal għal-rizultati simili. Xkien id-bassir? Id-bassir kien il minħabba realtajiet tal 2022 pandemija u r-restrizzjoni fl-ewel kwart jufti tiktar mill-ewel kwart s sena bat dak li ġara fifrar tal 2022 bil-gwerra dak li kienu għati bassru l-esperti għal-settur tat turizmu f kien il ma kien sejkolna ir-kupru, il-li kien sejkun wieħed b Iżda ma ġaraxek. Rajna n-numri ta' turisti il-li ġew lejn pajizna il-li ir-kupra u kupra b ħafna. Rajna u li fil waqt li l aspettattiva kienet il-li naslu sa' għal dak konna din n-numra għal-ek, mux tal ta l-miri li kellna għal-2022, izda saħansitra saxħan sitra ir-nexilna neċedu l-miri taħna għal-2022. Rajna mux bis-numri ta' turisti li zdjedu, izda rajna turisti illi jġu u jonf u wizzjet pajjiżna u jidumu wizzjet ġawapajizna. U dal-rezultati niksbuhom għom għal-eċanna pajis u poplu, Biezel, nies, liha, illi huwa bieżel, illi jħobb ix-xogħol, illi jħobb jinvesti. Tan pajis li għandu fih dan u nies illi huma ambizjużi semmi ta' Rozjen u se nerġa' referenza li l-importanza tal-ambizzjoni f'dak kollu illi nagħmlu. F'dak l-importanza illi ma nikkuntentaw qatt bir-riżultati li nkunu ksibna. U xolna, xol kull min huwa fit mexija ta' dan il pajis huwa li l-ambizzjoni inħeġġuha u mhux infixkluha. U kif tħedġiġa l-ambizjoni? Tħedġiġa billi kif għamilna dil-ġima, approvajna e erba proġetti, approvajni għon fuq level ta' kabinet s sajiet għall-skrutinju parlamentari, erba proġetti li fihom jem sinerġija bejn is settur privat u il-gvern, u erba' proġetti li jissimbolizzaw il-fiduċja il settur privat għandu fil-mod kif dan il-gvern jgħati imexxi il-pajis il-qoddim. U xie fissru dal-erba proġetti li meċċi jom il-qoddim għabbil Silvio Xkembri? I fisru aktar opportunitajiet ta' għal-pajisna. Etna naraw proġetti mbaħt il-li kull fejn kollum bżon la tal-gvern għal dawn huma proġetti l-erba li huma li għal-raġuni għal em-sinerġija u interface dirett mal-gvern il-li etna il-li kull fejn dal involviment tal-gvern l-istess proġetti jirriflettu il-priorità jġodda li għandu dan il-pajis. U so, kemm jinsodisfat li nara il-settur privat il-li ġab-sinerġija bej il-vizjoni li għandu u għal-vizjoni il-li għandu l-gvern. Qed nitkellmu hawnhekk erba' proġetti li jfissru 173 miljun euro ta' investiment. Qed kelmu dwar erba' proġetti li bejniethom se joħolqu 40 u wieħed u erbejn fuq medda ta' erba' snin. Dak huwa il qed illi qegħdin nitkellmu dwar huma proġetti wkoll illi meta tanalizzhom wieħed wieħed tara kemm se jġibu bidliet fil-komunitajiet illi fihom se jkunu qegħdin isiru. U proġetti illi approvajni jom bla ma senkunu għedin intella għom għall-iskrutinju parlamentari. Bil-kontra, l-erba proġetti senkunu għedin irres u u l-ftajmiet li huma marbutin maħħom, senkunu għedin irres u il-Komitat Nazjonali għal-verifika jieġifir u Kumitat Komitat illi għu għaparti mil-parlamentana, se jikunu għall-iskrutinju ta' kolħat għabel jieġu firmati, l-istimi tal-periti li dwarom se jikunu għall-iskrutinju ta' kolħat inklusa għal parlamenta ku għal mod trasparenti ta' kif isigru l-affarijiet. U ma kolla proġetti li se jsiru fuq art li jaddiġa zviluppata jew disturbata, izdu ma proġetti wieħed wieħed li se jwaslu għal reġenerazzjoni tal-erja ta' fej se jkunu għadin isigru Etna rawuħut minnum fej għandek fabrika delapidata, mitluqa, kera meta tara li fil ta se twassal u se tikkontribwixxi għal riġenerazzjoni tal-erja. Il-proġett li se jsir fil-Freeport ta' Birzebuġa tkellimna dwaru sew waqt il-kampanja elettorali se jkun mhux biss ta' beneficju għall-operatur, imma se jkun ukoll ta' beneficju għannis nies li jirriżjedu ġewwa Birzebuġa. U l-istess qed nitkellmu dwar iż-żewġ proġetti l-oħra. U dan huwa bibti għaj sinjal b'saħħtu tal-fiduċja il s-settur privata għandu fil-program ta' dan il-gvern. Dan huwa sinjal b'saħħtu ta' gvern illi jrid tkabbir ekonomiku b'saħħtu iżda tkabbir ekonomiku il jkun wieħed sostenibbli. U fl-istess ħin fil-waqt fil illi nitkellmu dwar l-ekonomija fuq il-livell ta' dan il-proġetti ta' bil-fors parallelment irdu nitkellmu dwar is setturi tradizjonali. U xpost t mill titkellem dwar il-tradizjoniet u setturi tradizjonali -sett ta' għana, mill imġar Dan ir raħal sabiħ il tantanna għal-qalbna u għasinonimu ma' settur ta' raba tal-agrikoltura, mux bissima, tan huwa setturi li tradizjonalment <imitation> u għasinonimu ma' l-imġar, U xtallimna waqt il-pandemija. Dejjem fimt illi u għemminti li l-agrikoltura hija settur essenzjali għal pajiz Namma l-pandemija u iktar il-qoddim unbat il-bidu tal-gwerra bej l-Ukrajna u r-Russja, rajna li dan is settur fil-kontesta l-importanza li għandu fil pajjiż tala u tala l-fuq bis-saxħa. Rajna waqt il-pandemija fl-ewel xur ma ninsija għat l-esperienza kera illi kellna biza dwar il-provvista, dwar il-sigurta, tal-provvista tal-ikel. Wemmek fej fimna kem dan il-settur għatant importanti għal-pajis. U importanti għal-bidwi, naturalment. Għalix jassigura lajxin tijaw, jassigura lajxin tal-familja tijaw, imman bat fuq livell nazjonali dan il-settur għandu daqstant importanza. Fostom illi nizguraw illi l prodott brin u frisk malti kun jista' jis fuq il-megda tal-ikel ta' kull wieħed u għahda minna. Mek an diffiġli, mek u għek kif konnemmek għal-negozji zaħru medji, fliktar momenti diffiċli, konnemmek u koll għal-dan is settur Meta faqqet il-gwerra bej l ukrajina u russja rajna, illi kienem minn pattilli ma kienuġ zaru. U għal-ekke u koll pakketti ta' sosten propju li jindirizzaw il ħtiġijiet u realtajiet ta' dan is settur Imman bat, l-ikbar bidla f-izgur illi saret u kienet prunata mill-laċ illi ma nistaw xnik b'dak li ksibna. Kienet l-indirit sajna sfida li ebda gvern qabel għat mażarda imis maħħa. U għat nitkellem għawek dwar il-reforma tal-qbiela, il-reforma li għamilna fil kirjet agrikoli. Ibullu s snin u l-amministrazzjoni mmexxija mill partit nazjonalista kienet għamlet reforma, jek tista sejħi l-ekkax kienet reforma il-leġabet affarijiet għar mill-li kienu għabel ma bdiet il-reforma, il-reformaw il-kirijiet rezidenziali, il-reformaw il-kirijiet kommerċiali fl-2009, ftit li xej kellum suċess, imma, interessanti sew, il-settur agrikolu evitax kompletament, il liġi li kienet tikkontrolla il-qbela, għażlu il ma jir Forsi uħut minnkom għawek tafu fuq iċet nitkellem, partikolarment minn uwa fis Fissettur il-kapitlu 199 tal liġijiet ta' Malta iġi firri daklat li jirregola t-tġdijt tal-Kirijiet tal-Raba, minn kajja li kienu jafu li kienem situazzjoni prekarja ħafna fejn il-bidwi ma kien protecċej fil-qbilatijaw, għazlu il għazbis jiprovaw jamlu riforma. għabżuwa kompletament. xamilna mod differenti aħna, stajna zilna il illi nejdu r-reformajna il-kirijiet ta' qabel in 1995, r-rezultati l-lum edin jitkelmu waħedhom. Il-reformajna tant setturi uħra li jitkelmu dwar il-kirijiet. Da' settur inħallu laffariet impoġuħom taħt il-tapij tu raw żviluppa. Imma dik il triq kienet kunt fisser li min flok ċertetza l-bdiewa, natuħom inċertezza. ċertetza. Għanzi ċertetza wahda il-bdiewa kikum għamilna xe. Jitċertetza il jow il-qbela set tispara l-fuq b-mot il jinti ma tkunx tista sa U ma jkunx jamel sens li tibqa t-opera f'dan il-settur. Jow għar minnek kif dew jindikaw il-qrati taħna f li taħu, li l-bidwi jieġi zgumbrat mill-artijaw. Dik l-unika ċertetza il-li kellu mill-bdiewa. għalek li għamilna reforma korraġuza minn iġawek sanuqotni tħol fil-dettal dak li għamilna ma kienet konsegwenza ta' ħafna u ħafna studji illi saru li l-prinċipju għawlini wara jawwa illi l-art agrikola tiġi bħala art taraba u mux tħalli l-prinċipju ġenerali tas-suq illi jiddettaw ektajna protezzjoni sħiħa li l-bdiewa, protezzjoni li l-bdiewa biex jibqaw jaħdmu fil-settur illi tant iħobbu, li jibqaw jinvestu f'dan is settur li huwa tant importanti għal pajizna u maħnissan niqfuwen fil imkimma ma di reforma b li tali għamil naridu nibqaw natu kolla li aktar appoċ li l-dan is settur tant importanti anka fej jitħlu skemi ta' appoċ finanzjarju. Għanċell arment imbat, it-tini skop ta' din il-reforma kien il-protezzjoni tal-ambjent. Illi fil waqtli li proteġejna dakollu kollu li tkellim dwaru sissa, imma u koll l l-effetta din il-reforma kienet illi i il illi jart agrikola ma tintuża għat għal-skop ta' U kej fejdu li daqs il-bidwi ma jista jiproteġi l-ambjentana. U daw l-aħbarijiet bieħ bibtijaj għajuma, dak li nuħu pieċin niġi naqsam kull nar taħat ta', ta kull ġima. U nista' ngħidilkom ukoll illi f'għawdex is-sitwazzjoni il hija waħda b'saħħita daqskemm f f'pajjiżna. Nar il-ġimgħa kelli l-opportunità li flimkien mal-Ministru Klint Kamilleri li qiegħed tant imexxi b'mod tajjeb id-dekasteru il illi ġie f'dat lilu. Flimkien ma' Chris Bonnet, flimkien mal-Ministru Clifting Grima, għamilna ġurnata ta' xoll importanti ġewa l-gżira għawċija, il-tajna ma' l-imsiħba soċjali, tkellimna dwarom maħħom dwar xet jaraw, għalaw dex jekkix il-konnettivita, jekkux il-settur turistiku, jekkux il-settur tal-izvilup, jekkux l-ekonomija fa' dex mod ġenerali, tkellimna maħħom dwar il-diversi setturi li huma jisu importanti. għalawdex tkellimna u kol dwar il-proġetti tal-gvern, jieġi dak il-proġetti kapitali, U l-messaċ kien wieħed ċar fawdex ninvestu daqs kemm ninvestu f'Malta għaliex mem mebda reġjum ta' din il-gżira illi aħna rriduh illi b'xi mod jaqa' Ninvestu fl-isport, ninvestu fl-edukazzjoni, ninvestu fl-infrastruttura għaliex infrastruttura pubblika b'saħħitha hija dik illi tagħtik l-abtit għal aktar investiment. Fawdex biss. Uħan semmi xamlet il-Mult Enterprise fawdex f'daw l-axħar snin. Ta' tajnuna li l kwazi elf negozju fajnuna fl operat taħħom maħsuba biex jikkonsoli daw l operatu saħansitra saħan sitra ikomplu Ġi approvat ma' 16 miljon euro f'investiment kifu kol ma' il miljon euro fi grants u għajnu toħra mill molt Enterprise f'dawn in negozji Għalek ma' ta' nitkelmu dwar għawdex li huwa motor ekonomiku, għalix huwa motor ekonomiku għawdex, għalix Waqt l-elżmin tal-pandemija, fimna xinu ma l-sfidi doppji il għandu għawdex, fimna xidġib maħħa realta tal-insulari ta' doppja, jieġi fil-li għande għzira, ġo għzira, l-investiment kapitali fil-gżira uċija waqt il-pandemija, fil-waqt li ħatt għallulna, aqtaw għalbkom u t għax se toqtaw nifiskom, l-ispiża kapitali fawdex waqt il-pandemija irdupjajnija. Il Hallasna, investejna doppju l-ispiża kapitali tagħna. Anzi ma nużax il-kelma spiża ma nuża investiment kapitali għalhekk li magħna tafu fejn qegħdin nemmnu fikom u naħdmu għalikom magħna ebda. Ebda reġjun ma se jitħalla jaqalura Daqs kif maħna senħallu qatt lill-ebda ġenerazzjoni ta' allura. U kien għalhekk li din il-ġimgħa ħat pjaċir ħafna li ltqajt ma' numru ta' zazax ġewwa Kastilja u hemmhekk smajt smajt minn għandhom dak li qegħdin jaraw għall-futur -pa ta' pajjiżna. X'inhuma l-isfidi kurrenti li qegħdin jaraw fil-pajjiż? X'inhuwa l-ħolm tagħhom għal pajjiżna X'inhuma s-soluzzjonijiet għall-sfidi li għandu dan il-pajis u fej jaraw huma lil dan il-pajis li jibxi fil ħames l-10, 15 il sena li ġejjin. ċin il-vizjoni ta' zazak tagħna għal pajizna U x'ma timtelix kull darba li kolli dalla qatt ma' żgħażagħ x'ma bil-fiduċja meta tara tan żgħażagħ li għandhom viżjoni u direzzjoni ċara li fejn iridu jieħdu pajizna U l-messaġġ illi ħareġ hemmhekk kien li dan huwa gvern li jisma' Gvern li se jibqa jassorbi l-idejat il-li ters u bijom u l-importanti li, li s-fidawna bl-idejat. Ikva kienet diskussjoni fejn iż -za s-fidawna bidejat illi il-li kienu kritiċi. Ekk importanti li jisir. Għanzi, s-fidajtom biex ikunu iktar kritiċi. Kienem idejat il-li kienu jezzu l-status quo u jkun, iż żazax jibqaw sinonimi mat teżista tal l-status quo, iġifiri li ik l-letarġija ta' dak li ridu l-affarijiet li jibqaw kifinu għax kontenti kif aħna. Aħna kontenti b'dak li ksibna' jiva. Ezda ridu għal liktar kol-jum. Kienem diskussjoni fej tħadditna l-aktar dwar il-ġustizja u s-sigurta' fil-pajis. Kienem iddajat illi kienem diskussjoni li anka kienem min kien xettiku dwar ċertu suġġetti. U dak irrit jien dik tip ta' diskussjoni ħajja. Dik tip ta' diskussjoni li mbagħad tkun katalista għal iktar riformi li beħsibna nagħmlu f'dan il pajis sem ta' meta tant tajjeb rozjel l-importanza li nibqgħu noħolmu għal dan il-pajjiż. Li ma naċċettaw għad dak li ksibna llum jew il-bieraħ imma rridu dejjem Naspiraw għal-iktar. Għal-ek b'ibti għajf marzu li dan nistana f'dawna b'mod daqstant b'saħtu. Għal-iex il- illi nipqaw nuħolmu għal-pajizna -dakil u dakilħolm imwet uħ u namluħ U d-diskussjoni ma' zazax waħda wahda illi identifikat biss xinu ma' l-isfidi ma' tħadditna u koll b'mod daqstant importanti għal-soluzzjonijiet. Imman battara zazax l-tant nara fihom is-sodezza tal-futur ta' dan il-pajis. Tara veramen, li verament kellimna l-ektar ġustizja u sigur ma' għandhom vizjoni ċara l-kull settur ieħor fil-pajis illi tkellimna dwar u għalek illi tant nimtela fiduċja u b'kuraċ għal-futur ta' dan il-pajis. U mbad ġima kienet fisseru koll investiment b'saħtu ta' madwar 20 miljon euro fl-anzjani fl ta' madwar 50.000 anzjan luq din il-ġima i-benefika u bejnietom fi-investimenti ta' 20 miljon euro faktar benefici soċjali. Ġdifferenza, ġdifferenza minn meta f'dan il-pajis kien imexxi il partit Nazzjonalista. Kien kollok, Is-sena tal-elezzjoni u vera, fis-sena tal-elezzjoni hija. Kienu jqasmu xi ħaġa fis-sena tal-elezzjoni. Imma e mbagħad erba' snin tas-sikkar ta' ċinturin, ta' austerità u ta' politika ta' dwejja. Aħna d-naqqa samilna l-ewwel sena fil-leġislatura u nagħtu għara wara beneficii, l lil kulħadd. Garanzija li mhux biss Mollu il-pensjonijiet sena wara sena imma nżidu benefiċi ma aktar benefiċi u semmi zewġ benefiċi minn dawla addizjonali illi għadni kif tkellim dwaru minn semmi il-bonus jew l allowance li tajna l-dak il-personi fil-passat kienu ħadmu imma ma kellomx bizzejjet kontribuzzjoni s-sigurta soċjali, jġver ma kienu xħalsu bizzejjet bolol, illi jintitolawum għal-pensjoni. Dik l il-kategorija ta' persuni li jenna. imba it-tini kategorija ta' beneficji soċjali ġodda dik ta' persuni li għandhom aktar minn ħamsa u sena u li baħaw jiexu ġewa l-komunita taħħum. ċi fissru da' għalix forsi diffikulta li nari fuq da' stant miljoni ma' ma' nifmux ezzattament xit din il-differenza li qed nitkellmu dwara. Ħanħu l kas ta' marax l-aktar li ġew impattati b'mod pożittiv fl-ewwel kategorija l-assistejna u nisa, illi kienu ħadmu fil-passat imma ma kienu ħadmu biżejjed biex ikollhom bolol imħalsa u jkollhom il-pensjoni tagħhom. Ħanħu eżempju ta' mara li għandha sena għandha 4 snin bolol imħalsa se tkun qed tirċievi ta' 750 euro. Għanħu t-tini eżempju ta' mara illi għanda 84 sena għanda 8 snin bolo l-imħalsa. Il-beneficju li s-tkunet tirċivi jemmek huwa ta' 950 euro. Bix nifmu kemm b-saxhetom dal beneficju illi jenataw. Essa staqsu l-din il-kategorija ta' personi, xkienu jirċievu fi' żmien il-li f'dal-pajis kienem amministrazjoni nazjonalista dak-meċi. Xejn, xejn, mux tal-li xejn għanzi, il-komx kienu jirċivu. Kienu jirċivu kontijiet tal-bolla ola għalix il-Partit Nazjonalista kien ziet l-ammont ta' kontribuzzjoni soċjali li ritħallas biex tiġi intitolata l pensjoni Dak-li kienu jirċivu, mel gvern l l-l-unika ħaġa li kien kienu il-pizijiet ara ħna, aħna nżidu s-sosten, aħna nżidu l-appoċ li natu l-pensionanti u l-l-anzjani taħna. Ara tħalluħ bibtijaj l l min jiprofa jibbiħilkom li deja illi ma jemx differenza bejn il-politika ta' austerita għal-politika ekonomika progressiva. Ara ma tħallu l-ħad jibbiħilkom u jibbella l kom l ideja għal vera, vera li żmien zmin għandu tendenza l jnessi imma l-partit nazjonalista baqa man bidel għattara ma tħallux li l-mini biħilkom l deja illi l-attivizmu politiku mux importanti għalix l-partiti politiċi u l-istess għax mu miex, mu ma tħallu li l ħakt i li deja politiku, li memx differenza l-politika tal qtieħ l qalb u l-fiduċja għal-eċem differenza kbira. Dal-flows li waslu għall-ansjani taħna u modda biex ma jistaw jiexu kvalitan taħja u jikunu safejn possibli namlu dak kollu il huwa possibli il jibqaw jiexu fil-komunita taħħom il-li tanti kunum fija imma l-appoċ finanzjarju huwa biss ħolqa mill-katina ta' sosten biex nibqgħu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tal-anzjani u tal-pensjonanti tana. Kemm ħadd koll ukoll aktar kmini dil ġemali fl flimkien mal-Ministru Ġewet Jenna Bela żorna fil-komunitajiet żew ċentri illi l-ħsieb tagħhom jiċċentra madwar l-anzjanità tiva. l anzjani kollhom punta referenza fil-qalba tar raħal taħħom punt ta' wens illi fieħ jistaw jirrikorru kull meta ikollom bżon. U illi ma narax l-appoċ finanzjarju fizolament. Dak u parti mil-mod ta' titjib ta' kualita tal ħajja Man bat għandek dan il-kunċet tiktar wiesa tal-ħol inta dan il-ċentri li jifrex b'mod iktar wiesa il-kunċet ta' kifirdu nejnu l-l-anzjani li jibqaw fil-komunitajiet il-wens lajnuna, otja ta' servizzi professjonali. La poċ, għawek minn qalbirrit nir li l-ħaddima kolla li jaħdmu f'dan il-settur, l-professionisti l-carers, il ħaddima insomma, kolla b-mod ġenerali li jaħdmu tant dedikazzjoni mal-anzjani tana. U għalek il-li dak kollu il-li semmejt fil-bidu u tull din il-diskussjoni kolla li tant terġajt ħat-pieċir li kelli maqom, tant kollu għandu skop għalek nipqa nisħaq fit tkabbir ekonomiku, Għaliex it tkabbir ekonomiku u għadak li għatina ċavetta lodda biex nkunu nistawin nġibu dawn il-bidliet għal-pajis illi tant nħobbu għal-pajis izbaħ, għal-pajis li u wieħed izjed ġust, għal-pajis li ma jinsa l ħat Da ifisser il-partit laburista, da ifisser it u wieħed u waħda minnkom li timmilitaw fil-Partit Laburista. Għalek jink buri illi mmexxi lil dan il-Partit fl-aħħar jien mijiet mijiet żaru ċentru Nazzjonali Laburista. Issieħbu għall-ewwel darba f'dan il-partit. Jew ġeddew is-ħubija tagħhom. Kemm kienet okkażjoni sabiħa dik tal-bieraħ illi tara tant nies. Ġewwa ċentru Nazzjonali illi fl-imkien naqsmu l-idejal u t-twemmin t għal-dan il pajjiż in nies għamlu dan għaliex għandhom xandom t-twemmin għaweket nitkelmu dwar idejal u t-twemmin, t-twemmin t-għana l nservu servu fil-politika biex nġibu bidla konkreta fil-ħajja tal awċin U tal-Maltin kolla fejn investu fl-sports kif rajt fil-rabata għawdex din il-ġimma fejn investu fl-edukazzjoni kif rajt fil-nadur għawdex fejn jihdu xsib l-anzjani tħana kif rajt fil u fil u din il-ġimma fejn għolmu għal pajis izbaħ u għahjar kif samt mazzazak ta'na ġewa Kastilja aktar kmini din il-ġima għal dan kollu għbib tijaj sen naħdmu u sen aslu għal fiduċja fajizna grazzi